Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista huwa soċjalment progressiv ħafna. Għal dan is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, f'kummenti ma' One News jiem wara li ġie approvat il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Ma dan l-istazzjon Buġejja qal kif dan il-manifest elettorali b'1000 proposta se jwieżen lil dawk l-aktar vulnerabbli u nnota kif dan il-pjan għal 5 snin li ġejjin huwa wieħed kostit. Huwa manifest li huwa soċjalment progressiv ħafna. Ġifri qed iwieżen lil dawk l-iktar vulnerabbli, qed iqajjem issues bħala siċċweta għandna aħna niddiskutuhom biex naraw, imma huwa pjan holistiku sħiħ li jwassal għal 5 snin li ġejjin. U inti meta għandek organizzazzjoni u l-gvern huwa organizzazzjoni bħalma jagħmlu l-familji li jaraw kif ħajqasmu l-affarijiet u jippjanaw x'se jagħmlu ma jagħmlux, il-gvern qed jgħidlek isma' jien f'daw il-5 snin għandi dal-1000 proposta daw li ħanagħmel u ħajjiswew 3.2 biljon. Mela l-affarijiet nafuhom qed jgħidlek ukoll li mhux se jżid taxxi, allura hekk il-Partit Laburista qed jgħid jekk jien ningħata l-fiduċja daw huma l-affarijiet li qed nagħmel qed niddikjarahomlok minn quddiem. Fost il-proposti tal-Partit Laburista f'dan il-manifest elettorali, Joseph Buġejja innota kif gvern Laburista ġdid se jkun qed jaħdem sabiex iżid il-pagi tal-ħaddiema. Il-prinċipju tal-equal pay for job of equal value li qed jgħid isma' jiddaħħal anki ssir diskussjoni biex jiddaħħal fil-privat. Ovvjament meta naraw il-ħaddiem aħna naraw il-ħaddiem mod holistiku. Allura kien jinteressana l-ambjent il fejn ħanibdew ngħixu għax inti jekk għandek soċjetà li tittimxi kollha l qudiem ma nistax tħalli affarijiet jew gruppi żgħar li jkunu żgħar ħafna imma li ħadd ma jagħti każhom. Tkellimna wkoll mal-President tal-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji, Paul Abela, li semma kif dan il-manifest elettorali jista' iwassal għal tkabbir ekonomiku kif imbassar mill-Kummissjoni Ewropea u anke ta' istituzzjonijiet internazzjonali oħra. Seb dil-proposti li hemm fuq il-mejda tal-Partit Laburista nisperaw li l-ekonomija terġa' taqbad ir-ritmu li kienet qabdet qabel il-pandemija. U dan jawgura tajjeb għal jekk il-Partit Laburista jarġa' jiġi konfermat fil-gvern u aħna lesti li ovvjament nikkoperaw biex it-tkabbir tal-ekonomija nkunu parti mis-suċċess ta' din it-tkabbir. Paul Abela għalmana kif il-manifest elettorali tal-Partit Laburista jinkludi fih proposti li għamlet il-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji hekk kif iż-żewġ naħat kellhom diskussjonijiet fost dawn hemm it-tnaqqis tat-taxxa fuq in-negozji minn 35% għal 25%.